Rapport minn ditta legali ikkummissjonat mill-Enna Malta stess biex jeżamina l-iskandlu tal-Montenegro ikkonkluda li l-kumpanija kienet konxja li qed tħallas it-triplu tal-prezz tal-isħma f'dawn il-wind farms. F'Ġunju tal-2020 kien ġie żvelat kif l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, daħħal 4.6 miljun euro fi profit permezz tal-kumpanija tiegħu 17 Black wara d-deċiżjoni tal-Enna Malta li tixtri wind farm fil-Montenegro. L-Enna Malta ħalset 10.3 miljun euro biex takkwista l-isma f'dawn il-wind farms li xtrat minn kumpanija bl-isem ta' Cifidex fit-28 ta' Diċembru 2015. Madana kollu, ġimagħtejn biss qabel, Cifidex xtrat ukoll l-istess isma għal 2.9 miljun euro mingħand konsorzju Spanjol. L-evidenza turi li Cifidex iffinanzjat ix-xiri tal-isħma permezz ta' ħlas ta' 3 miljun euro trasferiti minn 17 Black fit-8 Novembru 2015. F'dan kollu kien hemm imdaħħal ukoll iċ-Ċiniż wara MacBridge, Sheng Cheng, li kien kruċjali biex l-Enna Malta xtrat dawn l-isħma hekk kif kienu li laqqa lill-Enna Malta ma' Cifidex. Sa Ġunju tal-2016, Cifidex imbagħad kienet bagħtet lura lil 17 Black it-3 miljun euro msemmija flimkien ma' ammont addizzjonali ta' mill-anqas 4.6 miljun euro. Minkejja li l-Enna Malta kienet konxja ta' diskrepanza enormi fil-prezz. Din id-ditta legali indikat li l-kumpanija tal-Gvern Malti flimkien ma' dak Ċiniż ma kinux konxi dwar min kien is-sit ta' Cifidex. Tant li l-proċess li assessja l-profitabilta tal-investiment ma kienx dokumentat. Skont it-Times of Malta, id-ditta legali li ħejjiet l-analiżi tal-iskandlu tal-Montenegro kienet imxekkla milli taċċessa l-emails tal-kumpanija, tal-impjegati u tal-bord tad-diretturi. Għaliex id-direttur tal-Enna Malta ma jużawx email tax-xogħol, filwaqt li l-emails tax-xogħol tal-ħaddiema li ma baqgħux jaħdmu mal-Enna Malta mhumiex aktar aċċessibbli. Ir-rapport sab nuqqasijiet kbar fit-tmexxija tal-kumpanija, speċjalment f'materji li wieħed ma jistennix li jsibhom f'tranzazzjonijiet bħal dawn. L-Enna Malta min-naħa tagħha qalet li se tindirizza nuqqasijiet permezz ta' tisħiħ ta' strutturi ta' governanza aħjar u l-introduzzjoni ta' policies ġodda. Il-Pulizija min-naħa tagħha kienet ħarġet stqarrija ta' malajr meta faqqa dan l-iskandlu tal-Montenegro fejn qalet li qed tinvestiga dan id-deal. Iżda wara sentejn, sissa għadu ma tressaq ħadd il-qorti fuq dan l-iskandlu.